Ommijiet li ħajsiru ommijiet għandna sessions ta' counseling u anki support meħtieġ skont il-ħtiġa tagħhom. Għat-tfajliet li huma diġà weldu kif rajt fil-kamra l-oħra hawnhekk qegħdin fil-kamra tal-life skills. Fil-kamra tal-playroom hemm it-tfajliet li jkunu weldu jiġu darba fil-ġimgħa. U għandna programm anki strutturat ukoll. Kelli 17 dak iż-żmien. L-iktar li tani dal-unit kien dik il-qisu li tiltaqa' ma' tfajliet oħrajn li għaddejjin mill-istess esperjenza tagħmel ħbiberiji ġodda. Tani esperjenza sabiħa ħafna għeni biex inkompli għaddejja l-ħajja biex ma taqafx u hekk. Esperjenza sabiħa ħafna kienet di. Huwa importanti ħafna x'titgħallem anke affarijiet li ma kontx naf waqt il-breastfeeding għall-mwom li hawnhekk, grazzi ħafna lil Sherwin il-midwife għax lajnuna li kellna bżonn kollox għajnuna, kellna problemi mal-familja mal-arajjes kollox. Dejjem sibna tieni familja. Jiena nistudja kors tal-hairdressing u tinkompli sa daqt nillestu hekk il-mulej jrid.